L-imħallef Edwin Grima tat il-libertà proviżorja lil Jorgen Fenech li jinsab akkużat bħala il-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-ġimgħa filgħodu digrit tal-qorti żvela li din il-libertà kundizzjonata qed tingħata fuq depożitu ta' 80,000 euro u garanzija personali ta' 120,000 euro. Sejtu Moira Fenech li tiġi oħt missieru għamlet tajjeb bħala garanzija fl-isma tagħha f'Thomas Group. Dan hekk kif minn informazzjoni li għandu News din il-garanzija għandha valur ta' aktar minn 50 miljun euro. Din il-garanzija li tfisser 15.45% tas-sem ta' Moira Fenech fil-kumpanija Thomas Group. Minkejja li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjona b'mod fondant għal ħelsien provviżorju ta' Jorgen Fenech, il-Qorti Kriminali qalet fid-degritt li tat li l-garanziji imresqin mill-akkużat fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jagħtuha is-serħan tal-moħħ. Fid-degritt tagħha l-qorti ordnat biex Fenech ma jirsaqx inqas minn 50 metru viċin il-kosta madwar il-pajjiż jew l-ajruport waqt li jrid jiffirma kuljum fl-Asta ta' San Ġiljan u jrid jibqa' ġewwa bil-5 ta' nofsinhar u 11 ta' filgħodu. Jorgen Fenech kien ilu arrestat għal dawn l-aħħar 5 snin. Dwar il-qtil ta' Caruana Galizia hemm akkużati wkoll Roberta Jones magħruf bħala tal-Maksar u Jamie Vella. Dawn qed jiġu mixlija li supplixxew il-bomba li bjan qatlet Caruana Galizia. Fuq il-każ 3 persuni diġà instabu ħatja u qed jiskontaw is-sentenzi l-ħabs li huma Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu u l-Aħwa De Giorgio, George magħruf bħala iċ-Ċiniż u Alfred magħruf bħala l-Fulu. It-tlieta li huma ammettew is-sem tagħhom fid-delitt. Sanittant il-Gvern permezz ta' stqarrija mill-Ministeru għall-Ġustizzja qal li hu doverus li jiġu iċċarati kummenti imsejsin fuq argumenti politiċi mingħajr bażi fatwali, loġika u legali wara id-deċiżjoni tal-imħallef Edwin Grima. Il-Gvern tenna li jirriżulta b'mod ċar minn analiżi tal-proċeduri li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjona għat-talbiet ta' ħelsien mill-arrest iżda l-Qorti Kriminali waqt li rikonoxxiet li l-oġġezzjonijiet tal-Avukat Ġenerali kienu ben fondati, il-garanziji li ressaq l-akkużat kienu ferm sodi biex Fenech jimxi mad-digritt tagħha. Il-Gvern kompla li l-prosekuzzjoni il-esta għal-ġuri li qatt irid jiġi appuntat mill-imħallef responsabbli kif isir f'kull każ. Il-Partit Laburista wkoll irreaġixxa u wieġeb lill-Partit Nazzjonalista dwar l-aħbar fejn tenna li dan ikkonferma li għalih issa trid tfisser li l-politiċi jindaħlu fil-proċessi ġudizzjarji. Il-Partit Laburista innota li l-argumenti partiġjani fl-istqarrija tal-Oppożizzjoni iffirmata mid-deputat Carol Aquilina huma bix-xhieda tal-partiġjaniżmu sfrenat mill-fera estrema nazzjonalista quddiem deċiżjoni tal-qorti fl-indipendenza tagħha.